Fil-Parlament ġiet diskussa mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar ir-regolamenti ġodda proposti mill-Gvern għal cat feeders. Regolamenti li għall-ewwel darba fl-istorja jirrikonoxxu formalment u jagħtu titlu lil dawk li jiddedikaw ħinhom sabiex jitimgħu ta' testa triq waqt li jiżguraw li jkun hemm sistema ta' għajnun organizzata u trasparenti. F'dak li ġie preżentat mill-kelliema nazzjonalista Janice Katkuti jidher ovvju li sar kollox bla ebda studju u jikkonferma kemm l-Oppożizzjoni hija maqtuha mir-realtajiet fis-settur. Fost oħrajn oppożizzjoni opponita r-regolamenti u proponi d-distinzjoni bejn feeders regolari u oħrajn li mhumiex. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajt spjegat kif dawn ir-regolamenti se jaraw li l-Kunsillu kollhom reġistru aġġornat tal-cat feeders, iż-żoni fejn isir it-tmieħ u l-kolonji ta' tess. Jirriżulta li sallum aktar minn 2000 cat feeder ġew irreġistrati u qed jibbenefikaw minn skema ta' għajnuna diretta, inkluż 350,000 euro f'cat vouchers itqasmu. Dan kollu qed isir flimkien ma' investiment ieħor f'tiswija ta' tess u l-ftuħ ta' żewġ catteries fl-ammieri ta' aktar minn 200 qattus. Buġeja Sajt qalet kif il-Partit Nazzjonalista jrid joħloq inċertezzi legali bla bżonn xi ħaġa li ma tirriflettix ir-realtajiet u l-ħtiġijiet tal-annimali waqt li l-liġi attwali tibqa' waħda ċara fejn kull min jieħu ħsieb il-qtates għandu jirreġistra u jirrispetta l-obbligi tiegħu. Il-kelliema nazzjonalista l-ħarsin tal-annimali Janice Katkuti wkoll ipproponi t-tibdil għar-regolamenti l-ġodda relatati mat-tamir tal-klieb li wkoll saru wara konsultazzjoni wiesa fejn l-Oppożizzjoni kienet assenti. Hawn il-Ministru għall-Agrikoltura s-Sajd u drittijiet tal-annimali Anton Refalo qal kif fil-konsultazzjoni kienet saret enfasi partikolari fuq dawn ir-regolamenti biex tiġi indirizzata l-problema tal-abbandun tal-klieb, speċjalment dawk tar-razez bulli li 80% tal-klieb li jinġabru mit-toroq huma propju dawn. Stqar li l-Oppożizzjoni qed tikkontradixxi lilha nfisha billi titlob li l-liġi tiġi revokata flok toħroġ b'soluzzjonijiet konkreti. Il-Ministru semma kif din il-liġi se tnaqqas id-tbatija u s-solitudni ta' dawn il-klieb li s-sena l-oħra biss kien hemm medja fil-ġimgħa ta' 10 klieb li nġabru mill-animal welfare. Għaldaqstant din il-liġi tfittex li twaqqaf id-domanda għal dawn il-klieb u tirregola l-breeding tagħhom b'mod responsabbli. Is-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajt komplit il-miżuri li qed iressaq il-Gvern mhux biss se jnaqsu l-abbandun iżda wkoll li taffu l-pressjonijiet fuq is-santwarji li qed jaħdmu bla waqfien. Aħna Gvern li għandna l-kuraġġ li nġibu l-bidla. Aħna Gvern li fejn hemm problema irridu insolvuha flimkien. Għalhekk propju qed noffru it-tiswija tal-klieb ta' dan it-tip b'xejn lil kull sit li għandu dawn it-tip ta' razezz. Aħna Gvern li nisimgħu, nanalizzaw, nistudjaw u fl-aħħar niddeċiedu ħalli nwettqu. Ir-regolamenti huma wkoll konsistenti mar-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissarju għall-ħarsin tal-annimali fir-rapport tal-2021. Minkejja dan l-Oppożizzjoni Nazzjonalista baqgħet kontra dan kollu, xi ħaġa li wasset għal kritika ħarxa anke fuq il-mezzi soċjali inkluż minn dawk li huma magħrufin fil jaħdmu fil-qasam. Kien hemm ukoll min anqal il-memorja ta' x'kienet is-sitwazzjoni tal-annimali f'pajjiżna fi żmien li l-istess Katkuti kienet responsabbli mill-animal welfare fi żmien l-aħħar Gvern Nazzjonalista.